Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia tlieta waranofsinhar laqa l-isfida u sehem fil-kampanja Wave of Change. Adrian Delia u wieħed mit-tliet persuni nominati minn Julian Bonnici, ġurnalist mal-Port Lovin Malta, biex jinġabru tliet biċċiet ta' plastik mormi fil-baħar u fil-bajjiet. Iż-żewġ nominati l-oħra huma l-President ta' Malta George Vella u l-Prim Ministru Joseph Muscat. Min-naħa tiegħu Adrian Delia nnomina tliet persuni oħra. Qegħdin hawnhekk ġewwa żona jisimha Xewkija ġewwa l-Kalkara, il-qajt l-isfida li għamluli Lovin Malta, il-Way for Change, illi pratikament tfisser illi rridu nneħħu niġbru kemm jista' jkun plastik minn ġal xtut l-ibħra tagħna. Jien nixtieq ukoll ninnomina lil-Liv Porġ Bonello, il-Tamara Webb u l-Abraham, il-Kunsillier ġittana fuq il-Gargur biex jilqgħu din l-isfida wkoll u mbagħad jgħadduha lill-iktar meħbib tagħhom biex kemm jista' jkun il-koll nkunu parteċipi biex innatfu lil Malta, innatfu l-baħar tagħna, inneħħu dal-plastik illi jdum 1000 sena inġess u mbagħad pratikament jinkwina wkoll dak kollu li jmiss miegħu u li l-koll nkunu parti minn din ir-rivoluzzjoni ambjentali ħalli nagħmlu dinja aħjar. Fjum l-imnarja, 5 sewwieqa Maltin se jgħumu madwar Għawdex biex titqajjem kuxjenza dwar problema tal-plastik fil-baħar u fil-bajjiet. L-awma hi ta' 35 km u l-mira hi li l-awwiema ilestuha fi 11-il siegħa. Il-pubbliku jista' jieħu sehem billi jiġbor tliet biċċiet ta' skart tal-plastik, ipoġġi ritratt jew filmat fuq Facebook bil-hashtag Wave of Change u jinnomina tliet persuni oħra biex jieħdu sehem fil-kampanja.